L-erba' filgħaxija l-Gżira Unċija u n-naħa ta' fuq ta' Malta intlaqtu minn dik li nistgħu inqisuha bħala l-ewwel maltempata tal-ħarifa. Diversi paġni tat-temp fuq il-medja soċjali indikaw kif xi lokalitajiet f'Għawdex ġie mkejjel li għamlet madwar 70 millimetru ta' xita. Bil-maltemp jolqod diversi żoni b'xita qawwija li niżlet f'ħin qasir. U b'mod partikolari l-lokalità ta' Xlendi ġiet milquta b'ammont sostanzjali ta' xita fejn diversi karozzi spiċċaw inġarru mal-wied. Bosta individwi fuq il-medja soċjali xerdu filmati ta' karozzi jinġarru mill-ilmijiet u toroq miksija bl-ilma tax-xita. Il-maltemp matul din il-ġimgħa kien ġie mbassar, iżda wasal ftit jiem qabel dak previst biex xita tkun aktar qawwija. Nistgħu ngħidu li din kienet l-ewwel xita tal-istaġun wara li s-sajf wasal fit-tmiemu. Maltempata bis-sajjetti li waslet fl-ewwel jum li t-tfal għamlu r-ritorn tagħhom fl-iskejjel.